Il-ġimgħa filgħodu ġew eletti 8 kandidati oħra għall Partit Laburista minn 7 distretti differenti. Dan hekk kif fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar saru l-elezzjonijiet każwali fost 47 nominazzjoni li ġew ppreżentati lill-Kummissjoni Elettorali wara li ġew ċeduti 8 siġġijiet minn dawk eletti fuq żewġ distretti fl-elezzjoni ġenerali tas-Sibt 30 ta' Mejju. F'din l-elezzjoni każwali ġew eletti 4 nisa u 4 irġiel, bitnejn minnhom ukoll jiġu eletti għall-ewwel darba fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Kienet l-elezzjoni każwali fuq 8 distrett li saret l-ewwel. Hawnhekk għas-seġġu ċedut mill-Ministru Clyde Caruana issa ġiet eletta Dr. Ramona Attard li esprimiet is-sodisfazzjon għal fiduċja biex tkun fit-tim parlamentari Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Issa entużjasta sabiex nibda naħdem fit-tim parlamentari tal-Partit Laburista, għandna mandat b'saħħtu u manifest elettorali wkoll b'saħħtu biex nimplementaw. Sa dan it-tant Naomi Kakija ġiet eletta fuq is-7 distrett elettorali fejn ċeda s-siġġu id-Deputat Prim Ministru Ian Borch. Looking forward ħafna li nkompli naħdem fil-Parlament Malti, kulħadd jaf kemm kienet ħidma li kienet verament tal-qalbi, hemm ħafna xogħol importanti x'isir. Rebecca Buttigieg li wkoll servit fl-aħħar leġislatura ġiet eletta l-ewwel minn żewġ elezzjonijiet każwali li saru fuq id-9 distrett ġiet eletta fuq is-siġġu li ċeda il-Ministru Clifton Grima. Kien l-akbar onur ta' ħajti li nservi fil-Parlament matul l-aħħar 4 snin u nofs u issa gburija aktar li għandek iċ-ċans mill-ġdid sabiex inkun il-vuċi tan-nies fuq id-9 distrett u nkompli x-xogħol fuq it-temi li tant huma l-qalbi. Clinta Zoppardi Flores ġie eletta l-ewwel darba fil-Parlament wara li kontesta t-tieni distrett bis-siġġu jiġi ċedut mill-Prim Ministru Robert Abela. Nirringrazzja l-Partit Laburista, lill-Prim Ministru u l-min kull ħadem f'din l-elezzjoni, inkluż il-volontira kollha illi għanuni li kien tim żgħir li qiegħed hawnhekk. Meli li issa saret l-iżgħar deputata Laburista li ġiet eletta f'din l-elezzjoni u saħansitra l-ewwel marra mill-lokalità ta' Ħararawr laqgħa tamlita fil-Parlament tennit l-impenn li tkompli taħdem għal kawża Laburista anke fl-ogħla istituzzjoni. Il-fatt li għadni 28 sena u l-esperjenza tiegħi qed nibniha kienet esperjenza li tkompli tħaddan il-politika li nemmen fiha, il-politika illi tkun man-nies, tkun ta' servizz li lim il-poter u li tifhem ir-realtajiet ta' dawk in-nies li qed nirrappreżentaw fl-aħħar mill-aħħar. Sa dan it-tant Alex Muscat ġie elett fuq il-11 distrett u tela minn hawnhekk wara s-siġġu ġie vakat mill-Ministru Mirjam Dalli. Kontent li għat-tielet darba ġejt elett fuq il-11 il-distrett elettorali Mostaw Ħattart, nirringrazzja il-daw kollha li tawni il-fiduċja tagħhom, kuntenti li nista' nservi mill-ġdid fil-kostitwenza tiegħi. Il-kirurgu Franco Mercia reġa' lura fil-Parlament wara li f'dawn l-elezzjonijiet każwali ġie elett fuq 12 distrett fejn ċeda s-siġġu tiegħu il-Ministru Jonathan Attard. Waqt li kien impenjat bil-professjoni tiegħu u allura ma setax ikun preżenti fis-sala tal-att tal-voti, Mercia kiteb fuq il-midja soċjali biex jingrazzja lil dawk kollha li taw il-fiduċja tagħhom u li tali fiduċja se jsarrafha fi żjed ħidma. Fl-aħħar elezzjoni każwali li saret Dr. Andy Ello ġie elett mill-ġdid fuq it-tielet distrett biex mela s-siġġu ċedut mill-Ministru Chris Fern. Onoratu kburi li nerġa' nservi war ġejt fdat bħala deputat parlamentari f'isem il-Partit Laburista, din ħatkun it-tielet leġislatura li ħankun qed inservi fiha. Nixtieq ngħid grazzi lill-aktar mill-2300 votanti li fl-elezzjoni ġenerali tawna l-ewwel preferenza u dawk kollha illi vvotaw li, grazzi minn qalb lil dawk kollha l-ekonomija f'din il-mixja politika. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela awgura lil kandidati l-ġodda eletti f'dawn l-elezzjonijiet każwali, waqt li wkoll irringrazzja lil kull kandidat f'isem il-Partit Laburista li fl-elezzjoni ġenerali stinkaw biex il-Partit Laburista reġa' kiseb mandat b'saħħtu u anke storiku. Fuq il-midja soċjali tiegħu konkluda li bekk kompla jissaħħaħ il-Grupp Parlamentari Laburista favur iżjed ħidma importanti li trid titwettaq f'din il-leġislatura ġdida.